L-antana ħna issa rridu nkomplu preparaw l-ekonomija ta' pajjiżna għal-futur. Ġifieri stajna nnotaw kif is-sena l-oħra mifukajna fuq is-settur tal-blockchain, eventwalment konna diġà naħdmu fuq l-AI biex fl-ewwel ta' Novembru meta nidejna u daħlu fis-seħħ il-liġijiet li staqna fuq il-blockchain, dakinhar nidejna Malta.ai. Task Force li l-iskop tagħha ewlieni kien li tistabilixxi strateġija. Strateġija llum tista' tgħid nidejna l-ewwel policy document tal-konsultazzjoni li eventwalment fi żmien 6 xhur ħadd tkun tpoġġina nlestu strateġija holistika li tpoġġina fost l-ewwel 10 pajjiżi fid-dinja li jkollhom strateġija simili fuq is-settur tal-AI. Qed naraw b'mod holistiku. Ġifieri l-AI ħadd tkun torqod kull settur, kull ċittadin f'pajjiżna. U allura rridu nassiguraw li l-istrateġija li nkun qed nimplementaw it caters for everything. Fis-sens li qed naraw is-settur privat, l-industrija privata kif ħadd tkun qiegħda tikcaterja fil-fatt wieħed mill-strategic pillars huwa li natturaw ukoll industrija. U mbagħad għandek żewġ strategic pillars oħra li huma l-adoption ta' AI, kif timplementa l-AI fis-settur pubbliku, fiċ-ċivil, u mbagħad l-adoption fis-settur privat. Awtomatikament dawk it-tlieta jiffurmaw l-istrateġija biex dawk it-tlieta jseħħu irid tkun dawk li ngħidulhom enablers. Enablers fejn inti għandek eżempju workforce u l-edukazzjoni, għandek imbagħad il-promozzjoni tagħha u l-legal and regulatory framework. Dak kollha flimkien jagħmlu l-istrateġija tagħna. Ġifieri bħal kwalunkwe strateġija oħra u kwalunkwe oġġetti oħra jkollok it-tajjeb u l-ħażin tiegħu. Allura aħna rridu naraw li nimmassimizzaw it-tajjeb fil-waqt li fejn ħażin nippruvaw nimminimizzaw kemm jista' jkun u jekk imbagħad xorta jibqa' ħażin irridu jkollna miżuri sabiex nindirizzaw dak il-ħażin. U għalhekk qed naraw li jkollna konsultazzjoni wiesa aħna stajna naqblu nagħmlu dokument ngħidu din hija l-istrateġija. Forsi qabel kien isir hekk aħna ma naqblux ma' dak. Fil-fatt aħna rridu dak ngħidulu bottom-up approach li ġab bdejna bażi soda qawwija ta' strateġija, però qed niftħu konsultazzjoni. Ġifieri konsultazzjoni minn 6 xhur qabel din hija l-ewwel konsultazzjoni, eventwalment ħajkun hemm iktar livell ta' konsultazzjoni u dejjem nibnu fuq dak li nkunu qed nirċievu mis-soċjetà in ġenerali wkoll mill-stakeholders u bodies internazzjonali. Is-sena l-oħra kien se ngħidu l-ewwel esperiment tad-Delta Summit li hija l-platform uffiċjali tal-Gvern biex nippromovu dak li naħdmu bħala Gvern fil-qasam diġitali. Is-sena l-oħra kien fuq il-blockchain b'mod partikolari focus. Dis-sena ħankomplu nkabruh. Is-sena l-oħra kellna target 1000 ruħ, spiċċaw ġew iktar minn 4500 ruħ. Din is-sena rridu naraw li nkomplu nkabru fuq dak is-suċċess, mhux sempliċement bħala event, iżda li nkomplu b'tramite dak l-event, nġibu barranin, nġibu kumpaniji, nġibu wkoll nies interessati fis-suġġetti sabiex nitfgħu il-Malta fuq il-mappa tad-dinja, nkomplu nitfgħu il-Malta fuq il-mappa tad-dinja. Din is-sena ħajkompli ftaħ Delta Summit ħajkopri affarijiet ġodda, fosthom ovvjament blockchain, però mbagħad ħanaraw ħajjinftaħ ukoll artificial intelligence, Internet of Things, big data, għandna wkoll section ġodda fuq e-sports u video game policy. Din hija xi ħaġa innovattiva ġdida, nistaħabba li l-ġimgħa li għaddiet il-kabinett approva l-istrateġija li ressaqtlu fuq dan is-settur u fil-jiem jew ġimgħat li ġejjin ħankunu qegħdin imbagħad inniedu l-istrateġija b'mod pubbliku b'mod nazzjonali sabiex hemmhekk ukoll ikunu jekk mhux l-ewwel pajjiż fost l-ewwel pajjiżi li għandna strateġija fuq dak is-settur.